Milod El-Forjan ta' 39 sena ġie multat €500 wara li ċempel l-eks jieħba tiegħu mill-ħabs ta' Kordin u kiser ordni tal-qorti li kienet ipprojbietu milli jikkomunika magħha. Ir-raġel imwieled fi Tripli kien inżamm taħt arrest preventiv f'Novembru li għadda wara li wieġeb mhux ħati meta ġie akkużat bl-attentat ta' qtil tal-eks jieħba tiegħu wara li allegatament ta' diversi daqqiet ta' sikkina. Waqt li kkonfermat li r-raġel għandu bżonn għajnuna, il-qorti ħarġet ordni ta' trattament validu għal sena filwaqt li saħqet li l-ordni ta' protezzjoni fil-każ tal-eks jieħbad l-akkużat għadha fis-seħħ. Il-qorti kriminali konfermat il-pleġġ mogħti lil Angus Kamenzuli li ngħata l-libertà proviżorja wara li ġie mixli fil-qorti b'pussess aggravat ta' kokaina. Ir-raġel ta' 25 sena minn Ħattart ġie arrestat matul il-lejl ta' bejn 2 u 3 ta' Mejju li għadda wara li twaqqaf roadblock fit-triq il-wiet l-imsida. Fil-qorti ġie akkużat li nqabad b'87 qartas ta' sustanza suspettata kokaina. Għaldaqstant id-depożitu minn €1,000 tela l-€4,000 u l-garanzija personali niżlet għal €6,000. Il-qorti ordnatlu biex ma joħroġ mid-dar qabel is-6 ta' filgħodu u jkun id-dar sas-7 ta' filgħaxija. L-istat ġie ordnat iħallas ftit aktar minn €500,000 f'kumpens lil sit ta' proprjetà kummerċjali fil-Belt Valletta dan wara li kien imċaħħad milli jgawdi l-proprjetà għal 32 sena minħabba sitwazzjoni kkawżata mill-liġi antika tal-kiri. Il-Prim Awla tal-Qorti Ċivili f'ġurisdizzjoni kostituzzjonali semmet kif proprjetà fi strada merkanti mikrija fl-1964 għal €400 fis-sena u proprjetà fi Triq San Pawl għal €100 fis-sena kellha tibqa' tinkerab dak l-ammont mingħajr il-possibilità li titwaqqaf il-kirja. B'emendi fl-2009 mill-2010 il-kirja bdiet tiżdied bi 15% annwalment sal-2013 u mbagħad b'5% sal-2014. Iżda kemm saru dawn l-emendi il-qorti ddeċidiet li l-istat kien falla milli jipproteġi id-drittijiet tas-sidien. L-avukati li deru għar-rekorrent spjegaw kif il-kirja fl-2019 kienet ta' kważi €2,600 pagabbli kull 6 xhur minn qabel u dan l-ammont kien żgħir wisq meta mqabbel ma' dak li l-proprjetà ġiet tiswa fuq is-suq.